Kważi xahar wara li l-poplu Malti Wawċi seta' jibda jsarraf il-vouchers tal-100 €, il-maġġoranza tal-ħwienet u stabbilimenti fil-pajjiż raw titjib fin-negozju tagħhom. Dan is-sentiment qasmuh magħna żewġ rappreżentanti ta' negozji ewlenin f'Malta fejn it-tnejn iddeskrivew il-vouchers tal-Gvern bħala manna fid-deżert. Bonello, rappreżentant ta' CenterParc, għalli mis-7 ta' Ġunju sal-lum żdiedu n-nies li daħlu jixtru f'wieħed mill-ħwienet li hemm f'dan il-kumpless tax-xiri fħal Qormi. Il-moment li wara s-7 Ġunju ħarġu l-vouchers kien l-ewwel b'mod diġitali u mbagħad il-printed vouchers rajna andament li żdied il-footfall ta' nies hawnhekk ġewwa CenterParc. Ovvjament, xi ħaġa bħal ditejn inizjattiva tajba li inti żżid il-kummerċ tajjeb b'mod li l-vouchers ikunu qed jgħinu li qed jinġektjaw b'mod dirett ġol ħwienet biex ikunu jistgħu iżidu fil-beħ tal-ħwienet u kollox. Min-naħa tiegħu Kyle Azzoparti, direttur ta' ħanut ta' żraber, innota kif dan l-investiment bżonn już il-negozju jibqa' miexi il-qudiem. Moving on bl-inċentiv li ħarġu, we are grateful. Hopefully this will be the last period to coming out of this pandemic. We felt a good impact with the vouchers and it's been a good second run. Il-vouchers jikkumplimentaw il-ħidma tal-Gvern biex fi żminijiet ta' pandemija iservi ta' spalla għal mijiet ta' negozji f'pajjiżna. It-tieni set ta' vouchers ra investiment massiġġ ta' 50 miljun euro.